Illum nagħmlu tifkiri ta' Santa Rosa Filippine. Imwielda f'Grenoble, Franza, familja nobbli, Filippina tgħallmet ħiliet politiċi minn missiera l-imħabba tal-foqra minn omma. Idaħlet f'kunvent ta' 17-il sena u baqgħet hemm minkejja l-oppożizzjoni tal-ġenituri. Fir-Rivoluzzjoni Franċiża, il-kunvent kien ingħalaq u hi bdiet tieħu ħsieb il-foqra u l-morda. Fetħet skola tfal bla dar u issograt ħajjita tgħin lis-saċerdoti li kienu jinsabu taħt l-art. Meta s-sitwazzjoni birdet, hija stess kriet il-kunvent l-antik tagħha u ppruvat biex terġa' tqajjem il-ħajja reliġjuża tagħhom u tal-oħrajn. L-ispirtu ta' ċertu sorijiet kien telaq u kien fadal biss 4 sorijiet. Huma ngħaqdu mas-Soċjetà tal-Qalb ta' Ġesu. Fi żmien qasir Filippine saret superjura ta' novizzjati. Ta' 49 sena marret mal-4 sorijiet New Orleans. L-isqof billi ma kellhomx post fejn joqogħdu fl-Amerika Nativa bagħathom Missouri. Imbagħad fetħet skola tan-nisa f'Mississippi. Hija waqfet ukoll l-ewwel skola Kattolika tagħha fl-Indja. Fl-età ta' 72 sena, f'saħħitha batut, kellha xewqa li l-missjonijiet tagħha jikbru aktar f'postijiet oħrajn. Fl-aħħar mument ta' ħajjitha ma għamlet xejn ħlief titlob. Hija mietet fl-1852 fl-età ta' 83 sena u kienet ikkanonizzata fl-1988.